Għall-għada tagħkom tajna lill-lum tagħna. Dan intqal minn veteran tal-gwerra wara li ġew osservati 2 minuti ta' silenzju fis-saluting battery fil-barakka ta' fuq biex jitfakru l-miljuni ta' nies li tilfu ħajjithom fil-ħruxija tal-gwerer. Din iċ-ċerimonja saret fl-okkażjoni ta' jum it-tifkira, b'ċerimonja simbolika organizzata mill-Fondazzjoni Wirtartna fil-kapitali Maltija. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Mario Farrugia tkellem dwar kif din il-ġurnata tfakkar il-mument meta ntemmet l-ewwel gwerra dinjija biftehim bejn il-Ġermanja u l-Alleati. It-tmiem tal-gwerra ġie annunzjat propju mill-kanuni ta' saluting battery fl-1918 fil-11 ta' filgħodu fil-11 il-jum ta' Novembru. U fil-fatt tal dawn l-aħħar 19-il sena il-Fondazzjoni Wirtartna ilha tikkommemora dan l-avveniment. Ma' tokki tal-11 ta' filgħodu bl-isparatura tal-kanun bdew 2 minuti ta' silenzju li matulhom dawk preżenti b'mod speċjali l-veterani li fil-passat servew lil pajjiżhom ftakru fħuthom li sfaw vittmi tal-illa tal-gwerra. Fit-tmiem l-attività ġie inawgurat ukoll ir-restawr fuq il-monument tal-Kurunell Henry Anderson Morshead. Propju f'dan il-jum 191 sena ilu kien miet ġewwa Malta il-Kurunell Henry Anderson Morshead li kien kmandant tal-Royal Engineers, jiġifieri dak li kienu responsabbli mill-fortifikazzjonijiet, però kien ukoll acting Lieutenant Governor ta' Malta. Il-gvernatur ma kienx qiegħed Malta dak iż-żmien u kien qed jattendi għall koronazzjoni tar-Re William IV. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm numru ta' veterani tal-gwerra Maltin u barranin, rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Veterani u rappreżentanti tal-kontinġent ta' bastiment tar-Royal Navy u tar-Royal Engineers. Kien hemm ukoll rappreżentanti minn ambaxxati differenti li poġġew kuruni ta' fjuri fuq il-monument li jfakkar il-vittmi tal-gwerra fil-barakka ta' fuq.